Se neqpa' ninvesti fin-nies. Kliem il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela quddiem folla numeruża li nġabret tal-attività politika fl-imqabba. Fid-diskors tiegħu Robert Abela spjega kif il-Gvern irnexxielu jirrikonoxxi r-realtajiet ta' kulħadd u hawnhekk joħroġ il-kobor tal-moviment għaliex qatt ma la' għajnejh jew injora dawn ir-realtajiet. Mingħajr in-nies dal-moviment m'huwa xejn. Huma n-nies li jagħtuna s-saħħa biex immexxu u tmexxija ta' dan il-partit, ta' dan il-moviment tkun iffukata fuq in-nies. Il-mexxej Laburista rrefera għal miżura ta' appoġġ li tħabbret aktar kmieni din il-ġimgħa li rat investiment dirett ta' 70 miljun euro fil-bwiet tal-poplu Malti u Awċi. Il-Prim Ministru rrimarka li l-Gvern ħadem bil-għaqal u kien imnebbaħ mill-prinċipju li l-peace ma jġorrux il-poplu. Fil-fatt lil dawk li qalu li din il-miżura tħabbret għax ġejja l-elezzjoni, il-Prim Ministru wieġibhom hekk. Sħabna tal-Partit Nazzjonalista qalulna hija vera, tajtu 70 miljun euro ma għax ġejja l-elezzjoni qalulna. U jiena iweġibhom u ngħidilhom mela ilha ġejja l-elezzjoni għax ilna sentejn sħaħ insostnu u nnejnu lin-nies kull waqt.